Is-Sindku Laburista tal-Gżira Konrad Borġmanxe ħabbar li se jkun qed jagħmel ilment uffiċjali mal-Awtorità tax-Xandir dwar iċ-ċensura li saret waqt l-aħbarijiet tal-PBS meta ġiet irrappurtata l-protesta ambjentali bit-tema Xebbajtuna. Permezz ta' post fuq Facebook, Borġmanxe qal il-fatt li s-sinti li tkellmu waqt il-protesta wieħed minnhom hu stess ma ġewx irrappurtati mhux xejn għar ċensura li saret bl-iktar mod sfaċċat u dan wassal biss għal disservizz lejn il-poplu li jiffinanzja l-Istazzjon Nazzjonali. Is-Sindku tal-Gżira kien diġà bagħat il-ment lill-PBS dwar dan, bit-tweġiba tagħhom tkun li r-rapport dwar din il-protesta sar bi prominenza u li ma nħassitx l-importanza li jiġu rrappurtati d-diskorsi tas-sindki. Borġmanxe fakkar kif skont il-liġi li tirregola l-aħbarijiet, kull xandir għandu responsabilta li jwassal l-aħbar eżatt kif seħħet u mibnija fuq fatti kif ġraw, fil-waqt li fl-ebda mument aħbar ma tista' tkun mibnija bħala editorjal. Fid-daw ta' dan, Borġmanxe qal illi iż-żewġ sindki li tkellmu ħadu l-irwol ta' sindki għax il-poplu għażilhom biex jirrappreżenthom. U għalhekk li kien fl-interess tal-poplu Malti wawċi kollu li jkun marraf x'intqal fl-indirizz tagħhom. Kienu eluf dawk li attendew il-protesta li saret fil-Belt Valletta fil-jiem li għaddew. Protesta li sejħet lill-awtoritajiet biex jifqu mill-isfreġju ambjentali li issa jina naraw għal dawn l-aħħar snin. Bil-PBS għażel lil min jirrapporta u lil min aħalli barra. Issa, ix-Xandir Nazzjonali ilu xhur b'mod ripetut jinstab ħati ta' żbilanċ, għalkemm kollox jindika li l-PBS baqa' dej b'din l-istrateġija.